Kien messaġġ b'saħħtu dak li twassal fil-kolleġjata ta' San Pawl f'jum il-festa tal-10 ta' Frar, ċelebrazzjoni unika għal kapitali u lilin ċelebrazzjoni illi għandha timbru nazzjonali għaliex kienet il-ġrajja tan-nawfraġġju li mmarkat l-istorja ta' nazzjon sħiħ. Il-ġimgħa fil-Belt Valletta pajjiżna fakkar in-nawfraġġju tal-Apostlu San Pawl bil-paniġierku tal-festa jitwassal mill-kanonku Anton Galjas Kanura illi tkellem bla tlaqliq dwar il-fatt li l-bniedem mhuwiex oġġett u li anke llum possibbli nkunu eroj. Ejjew nilqgħu lil xulxin u nuru li hu possibbli tħobb, possibbli llum tkun eroj. L-ar mhux il-virus, imma l-pandemija ħarġet għad-dawl mart soċjali kbir. Ħarsa mħawda lejn il-bniedem, fejn insew li l-bniedem mhux oġġett biex tużaħu terbieħ u hekk tikber il-kultura tal-iskart, kultura individwalista u aggressiva. Maħniex oġġetti, imma bnedmin kapaċi jħobbu u jkunu maħbuba. Waqt il-paniġierku semma wkoll il-messaġġ li kien wassal il-Papa Franġisku matul iż-żjara tiegħu f'pajjiżna. Meta l-Papa Franġisku kien fostna u tkellem fil-palazza l-President qal: inħeġġixkom biex tissuktaw tiddefendu l-ħajja mill-bidu sa tmiem naturali tagħha. Iżda wkoll f'kull waqt tħarsuha milli tkun skartata u milli tisfa traskurata. Il-kanonku Galjas Kanura li huwa l-Arċipriet ta' Briżebbuġa semma kif qalb l-istorbju tal-ħajja rridu nibqgħu nisimgħu lil Alla, eżatt kif għamel San Pawl, u insista li rridu naħdmu kontra l-kultura tal-egoiżmu u l-indifferenza. Iċ-ċelebrant tkellem dwar it-teddid tal-gwerra, l-anzjani li jinsabu ħedhom il-problema tal-faqar u l-isfruttament, il-leħen tal-mara li jkun imsikket, il-problemi li jġib miegħu il-mart u ħafna aktar. U kien hawn li appella lin-nies miġbura fil-kolleġjata sabiex ma jibqgħux spettaturi quddiem dawn l-isfidi għaliex bħal San Pawl aħna msejħin ngħinu lil xulxin bħala komunità waħda. Il-kanun kunsista li n-nar tal-fidi li xettel Pawlu f'pajjiżna għadu b'saħħtu, iżda rridu nibqgħu komunità illi ma ninsewx dik illi Dun Anton sejħilha il-miżerja tagħna u spjega li huwa proprju għalhekk illi rridu nibnu pedamenti ġodda s-soċjetà tagħna, pedamenti bbażati fuq il-ħniena, it-tama u l-kuraġġ.